Tiġentru fil-qofol f'nofs din il-festa tagħna jibdew jiġabru il-folon. Għaż-żabbar jingħaqad magħna. Dan huwa l-bidu tal-marċ spettakolari tagħna. Il-qofol ta' ħidmietna ikun kollu għal-festa waħda żabbarija. Fuq l-adba tal-75 anniversarju inżemmulek Om tal-Grazzja li ġablu għaz-żabbarin. Aħna wliedek u l-inventna, żgur bit biss aħna kburin. Nagħmlu ftit ieħor għal darb'oħra nerġgħu niġabru fil-pjazza ta' Beltna għall-akbar spettaklu tal-festa tagħna. Għaż-żabbar jaf biss lill-Madonna tal-Grazzja, għalhekk miġburin mal-ewwel u l-unika banda tal-Grazzja. Bisimna l-kburin, f'dal-każin maqudin, momna dejjem rewwin. Bi-pjaċir kbir, inħabbru rekord nazzjonali ġdid. Armar ta' faċċata ta' każin, brakmu 24 karat gold fuq il-bellus b'aktar minn 3 miljun punt ta' pjata maħdum fl-istess faċċata.